Nilqawkom ġewwa l-Komunità River of Love, kulħadd jista' jpoġġi bil-qiegħda. Inħeġġiġkom biex intom tisimgħu bir-reqqa tisimgħu il-kelma tal-mulej. Waqt li ħanitolbu morru fi ktieb ta' Mattew kapitlu 24 u għajja nitolbu flimkien. Mattew 24. Halleluja. Kulħadd jitlob miegħi u għajt il-mulej kelmek il-lejla minn dan il-messaġġ. Bisi qaddis ingrazzjawk tal-kelma tiegħek. Inti għedtinna li l-kelma tiegħek hija spirit u hija ħajja u li l-bniedem ma jistax jgħix bil-ħobs u bil-ilma biss ma b'kull kelma li toħroġ minn fommu. Tkellemint minn fommi u glorifika l-isem qaddis tiegħek Ġesu u kompli kabbar, immatura u trasforma l-poplu tiegħek biex aħna dejjem nixbħu lilek iktar permezz tal-Ispiritu Santu minn glorja għal glorja f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru f'Mattew kapitlu 24. Din il-ġimgħa il-mulej poġġi li xi ħaġa fl-ispirtu tiegħi li middera mhux li biss għax dak li għaddejjin minnu f'pajjiżna kif ħataraw huwa allarmanti. U rridu nkunu aħna rridu nkunu bħal l-Iskrittura tgħidlek li bħal l-ulied Iżakkar li kienu jafu żminijiet li kienet jgħixu fihom. Jiena u inti rridu nkunu nafu żminijiet li qed ngħixu fihom biex aħna nkunu sewwa preparati u li waqt li ħafna huma aljenati totali reqdin fil-raqda tal-mewt. Jekk ma jqumux, ikun aħjar għal-jom li qatt ma twildu. Mattew 24 huwa l-passaġġ famuż ta' Ġesu jitkellem fuq l-aħħar ta' żminijiet. Ħanibda naqra, mbagħad ħanamel aċċenn u highlighting fuq affarijiet speċifiċi. Ġesu ħareġ mit-tempju. Huwa u sejjer, id-disċipli tiegħu resqu lejh u reħu il-binja tat-tempju, iżda qalulhom qegħdin taraw dan kollu. Tassew ngħidilkom, hawnhekk ma tibqax ġebla fuq oħra li ma tiġġarrafx. Vers 3. Kif kien qiegħed fuq il-għolja ta' żabuġ, id-disċipli resqu jistaqsuh rasu u rashom għejdilna dan meta qatt jiġri u se jkun is-sinjal tal-miġġa tiegħek u ta' tmiem tad-dinja. U Ġesu ġibhom araw li ħadd ma jqarraq bikom. Fit-translation the Passion Translation tgħidlek li deception in those days will be rampant. Deception in those days, or in these days which we're living, will be rampant. Rampant ġifieri kull imkien miżgħud biha. Kull imkien, all over. We are living in those days. Deception, spiritu tal-gideb dejjem kien hawn, imma jiżdied brata qawwija. Mela ħankomplu. Għax li jiġu araw li ħadd ma jqaraq bikom. Għax jiġu ħafna fismi u jgħidu jienu l-Messija, jqarqu b'ħafna nies, ħabbux raskom jiena m'iniex il-Messija u m'iniex spissjat li ħanidkom hekk. U jqarqu b'ħafna nies. Qatt tisimgħu min jitkellem, ħalli norikom sena pass, li dawn l-affarijiet ġaġraw u qed jiġru. Hawn nies fid-dinja li jgħidu li huma l-Messija? Ħafna. U għandhom followers kbar, infatti, għandhom kbar ta' followers. Mela di, żgur fil-ġenerazzjoni tagħna tiġa teżisti. Kienet fil-ġenerazzjoni ta' qabel naiva, imma qed tiżdied. Qatt tisimgħu min jitkellem fuq gwerer u xnijat ta' gwerer. Dan nisimgħu ħajjitna? Żgur. Qed jiżdiedu l-gwerer. Infatti hawn ħafna gwerer madwar id-dinja bħalissa li la TVM, la Super One u laqqas in-net ma jirrapportaw. Bħalma ma jirrapportawx ħafna affarijiet oħra biex il-poplu jibqa' lupjat u mqarraq.
Ma importax. Ħankomplu. Iftħu għajnejkom. Il-gwerer, by the way, għal dawk li intom ma tafux, bħalissa hemm baqbaq gwerra bejn ċina u l-Amerika. Ħankomplu. Iftħu għajnejkom u titħawdu xejn. Mela intom li intom tiegħi tal-mulej, titħawdu xejn. Titħawdu xejn. Għajdil dak laħdej, titħawad xejn. Tinkwieta xejn. Għax dak jeħtieġ li jiġri, smajta di, jeħtieġ li jiġri. Jekk jeħtieġ li jiġri, ġifieri t-talb li ħan nitolbu kontratwati jew għal xejn. Għax Ġesu qal irid jiġri. Infatti, jekk inti tinnota kemm il-darba Ġesu talab għad-dinja. Qatt. Ġesu dejjem talab għall-poplu tiegħu biss. U ssir il-poplu tiegħu jekk inti tpoġġi l-fidi tiegħek fih. Ipija m'intix tiegħu. Titkun imwieled mill-ġdid. Mhux reliġjuż, imwieled mill-ġdid. Iftħu għajnejkom u titħawdu xejn għax dan jeħtieġ li jiġri. Imma għadu mhuwiex it-tmiem. Għax għad iqumu ġens kontra ġens, saltna kontra saltna, u jkunaw ġuħ kbir u l-art titeżżes f'ħafna bnadi. Terremoti qed jiżdiedu brata qawwija madwar id-dinja, ġuħ kbir tiġa jeżisti. Dan kollu jkun il-bidu ta' dbatijiet, issa aħna għadna ma missejna xejn, ma rrid nitkellem il-lejla, da just a precursor għal-issa. Eżatt, amen, pestilence, amen. Wow, madwar 50 vulkan attiv, madwar id-dinja. Jina mux dak fuq dak ħan nifokaw. Versi sa, imbagħad ikun jagħtukom isimgħu għada, isimgħukom. Imbagħad jagħtukom fidejn min iħabbatkom u joqtlukom u l-ġnus kollha jsiru jobodukom minħabba f'ismi. U jkun hemm ħafna li jitfixklu. Moħħkom hawn Kristjani? Moħħkom hawn Kristjani? Ħajkun hemm ħafna li jitfixklu. Dik il-kelma tkun tfisser jiġifieri jibilgħu l-lixka, jiġu offenduti. Jiġu offenduti u jitfixklu. Alright? Li issa fuq din jiena li ħan nifoka l-lejla. Li jittradixxu lil xuxin u jimbagħdu bejniethom. Isimgħuni aħwa. Ġesu hawn mhux qed jirreferi għad-dinja, qed jirreferi għall-poplu tiegħu. Għall-Kristjani. Ħafna mill-Kristjani ħajtfixklu. ħajġu offenduti. U ħaj jittradixxu lil xulxin. Il-tradiment bħalissa il-pjattaforma qed tiġi moħħmija għat-tradiment. Bħalissa d-dinja qed tallem il-nazzjonijiet tad-dinja, l-gvernijiet tad-dinja, l-bima. Kemm minnkom tafu x'in il-bima? Il-bima dak mhux dak li jkoll ħafna dan. Il-bima hija kollezzjoni ta' pajjiżi li tiġà jeżistu bħalissa li jiffurmaw governanza madwar id-dinja li tiġà qed jaħdmu fuqha bħalissa u din il-bima qed tpoġġi pressure fuq il-Kristjani, fuq in-nies tad-dinja. U qed tiġġielhom jitalmu ikunu tradituri. Tradituri. Għodu attenti, għax bħalma Ġesu jwissi li x-xitan huwa qarri ħafna, huwa makak ħafna, x-xitan makak. Ix-xitan meta ittanta l-Kristu biex ittantaħ, billi juża l-Bibja barra mill-kontest.
Ix-xitan ħajprova jqarraq bik billi juża xi ħaġa mill-Bibja barra mill-kuntest biex inti tikol u tibla l-ixka tiegħu, il-pjan tiegħu. Di żommuha f'moħħkom, jittradixxu. Nafu li Ġuda tradixxa l-Kristu. Imma sallum il-ġurnata fid-dinja u ħafna għadhom jittradixxu lil Kristu. U jmorru l-Knisja, jmorru knejjes binijiet differenti u għadhom qed jagħmluha ta' Ġuda u jittradixxu l-Kristu. Wara dan, minn da kollu joħorġu li bosta jqumu u jkunu profeti folots u jqarqu b'ħafna nies. Ismawni moħħkom ma' waħda. Jekk inti taqra Mattew kapitlu 7, Ġesu jgħidlek fejn issibhom il-profeti folots li ħajqarqu bin-nies u li ħajtradixxu lil ħuthom. Fejn? Fost in-naġ. Il-profeta folots ikun libes ta' naġa. Ikun dak li ħajtradixxi lil ħutu jew titradixxi lil ħuta. Imma min jibqa' jżomm sħiħ sal-aħħar dan isalva. Jiġifieri jekk inti toħodha fil-kuntest di, jiġifieri inti tista' tibda tajjeb imma tispiċċa ħażin. Tibqa' fidil sal-aħħar. Tagħmilx kompromessi aħwa. Tagħmlux kompromessi. Tgħid għax Alla jifhimni. Għax kulħadd qed jagħmel hekk. Tgħid hekk. Għaliex qed nitkellem fuq dan il-kuntest ta' tradiment. Waħda mill-affarijiet li rajt number 1 nisimgħu sew. Number 1 tħallux lid-demonju u juża ċirkustanzi ta' madwarna biex ikisser il-Knisja. Smajtuni sew? Tħallux id-demonju jkisser il-poplu tal-Alla. Għax dak li jrid jagħmel. Amen. Ħa nitkellem fuq il-COVID. Mhux kollox ta' ma ħansemmija. Meta xi ħadd jaqbdu l-COVID, mhux il-kulħadd taffetwah l-istess, imma l-maġġoranza taffetwhom mildly. Ringrazzjaw il-Alla. Ringrazzjaw il-Alla l-maġġoranza joħorġu minnha u l-maġġoranza taffetwhom. Hemm min ħaqrithom imma nistgħu ngħidu l-istess ukoll il-vaċċin hemm min ma għamillu xejn, għalmenu s'issa u jalla ma jagħmluhom xejn, imma hemm il-vaċċin min ħaqru wkoll. Imma l-kwistjoni hija di isimgħuni. Iddejjaqni u tliet nikkitni ħafna lili u nemmen li ddejjaq ħafna lil mulej. Meta xi ħadd jibla il-virus joqogħdu jgħidu min tajjeli u min ismaħħa. Tajjelek u min tajjelek. Min tajjelek? Jekk inti ħatta d-dażem ta' min tajjelek inti ħatta. Dimisek ma ħaddix. Dik ċajta. Il-kontest huwa di li bħala Knisja, bħala poplu tal-Alla, li jiena noqgħod infittex biex nagħmel il-logħba tad-demonju look for someone to blame. Aqqas taf li d-demonju qed jippreparak biex titradixxi l-ħutek. Jekk blajt virus, ejna minn-mod mhux il-COVID, u x'inhu? X'ħadam ħadoqgħod mur fittex minn kellu l-virus. Mela, ħanejdilkom x'nemmen jien. U intom għandkom l-Ispirtu tal-Alla warblu għalikom infuskom. Jiena nemmen li dal-virus ħajbqa' magħna. Nemmen b'mod assolut li s'issa għad m'hemmx il-kura għalih. Kull ma hemm propaganda giddieba u li mhux vera hija l-verità u s-soluzzjoni għall-virus. U r-raġuni hija faċli m'hemm bżonn tkun għaref jew xjentist roqqas tabib, jekk inti tħares lejn pajjiżi fejn għandhom persentaġġ kbir ta' nies li ħadu il-vaksin, waħda minnhom b'mod issa kif smajta dal-jumej, Gibraltar li minn 100 persuna 118% ħadu l-vaċċin u llum il-ġurnata fuq l-news qed jgħidu li
Gibraltar laqqas ħajħallu jiftħu l-ħwienet il-restaurants għax il-Christmas kulħadd irid jagħmlu ġewwa għax pajjiż li ħadu iktar minn 100% il-vaċċin kulħadd qabdu l-virus. Dak taf xi jfisser? Ara ħanejdikom ħaġa. Spiritu Santu tkellem minni u dawk li huma denni biex jisimgħu il-verità ħajjisimgħu il-verità. Tgħid kemm tgħid, il-Prim Ministru mhux ħajjisma' kliemi u ħajsejjaħ Malta tindem, mhux ħajamilha. Il-Ministru Chris Fern, kull rispett lejh u l-mulej birku, mhux ħajjisma' minni li għandna bżonn bħala pajjiż nindmu. Avolja dak li jrid il-mulej, ma mhux ħajamilha. Għax għalihom daw in-nies li huma tant huma bravi, dan huwa banalitajiet għalihom. Imma ma jafux li dak li huwa jgħidulu banali huwa risposta għal din iċ-ċirkustanza. Ħafna jaħsbu li l-virus tal-COVID huwa il-ġudizzju tal-Alla. Jiena mhix ħanejdlek li huwa 100%, imma minix ħaniċċassa għax fl-Iskrittura hemm xi jindika li iva fejn Alla bat pesti imma għallhom jekk intom il-poplu tiegħi tindmu, tfittxu wiċċi u tumiljaw ruħkom u tidolbu jien infejqilkom l-arfkom. Dik hija fit-tieni Kroniki 7 vers 13 u 14. Il-Bibja tgħidlek, Alla din il-poplu tiegħu qallu minħabba d-diżubidjenza u r-ribellioni tagħkom u l-arroganza tagħkom li seta' titkellem ma' Malta bħalissa. Sewwa għaltilkom is-sema u battilkom il-pesti. Alla għandu dritt jagħmlu. Mur ipprova kkonvinċih, għajdu li m'għandux dritt. Jekk trid toħodha kontra Alla, mela irrassenja ruħek Alla bissi dal-invel. Jekk taħseb dik is-soluzzjoni. Hemm soluzzjoni. Is-soluzzjoni hija il-vaċċin. U laqqas il-booster, u laqqas vaċċin ieħor u laqqas kontra l-varjant. Is-soluzzjoni imma mhux ħajsimgħu minni, la Chris Fer mhux ħajisma' minni u laqqas il-Prim Ministru li għandna mhu ħajisma' minni u laqqas il-kap tal-Oppożizzjoni mhu ħajisma' minni biex ma taħsbux qed inkun teknika li raw. Sewwa, għax mhux ħajsimgħu mill-poplu tal-Alla. Mhux ħajsimgħu minna. Imma li kieku jisimgħu mqar b'widna waħda, is-soluzzjoni hija dik. Il-poplu jindem, il-poplu jitlob u l-poplu jdur lejn Kristu, speċjalment meta l-istess mexxija irredikolat nies ta' Kristu. Meta kap minnhom jiġi jgħidlek, għax ibeżżawna bl-infern. Tħabbix rasek. Don't worry, sarat murem. Ibatina kard. I wish you were here. Tħabbix rasek. Nista' nassigurak li inti tiġandek l-infern jgħammar fik u tiġa jgħid fi triqek tegem. Bla dubju. U minn għandu l-Ispirtu tal-Alla din diġa jafa. Halleluja. Sawa? Allura meta int għandek poplu, mexxija governanza, u mhux qed ngħid biss għal kulur partikolari għax taqbilhom għamlu l-istess, u jekk jitilgħu xi partit ieħor jekk ma jkunx abba li jitla' u nitolbu li Alla jtella l-partit abba. Halleluja. F'isem Ġesu Kristu. L-istess ħajerġgħu jagħmlu għax meta int għandek nies li m'għandhomx il-biża' tal-Alla u li jridu jilagħqu l-poplu, għaxej, unutli, x'ma għandhomx il-kapaċità jisimgħu x'qed jgħid il-mulej. Issa għandu l-qaddejja tiegħu fil-pajjiżi kollha. Jien wieħed mill-ħmier tiegħu min irid jisma' ħalleh jisma'. Min ma jridx, change the channel, no problem. Alleluja. Allura, x'qed jiġri madwarna bħalissa? Morru fil-ktieb tal-Apokalissi, kapitlu 6. Meta int għandek politikanti, isma' ħalli nkun naqra kind ma' pajjiżna li aħna jien nħobb il-poplu Malti, nħobb il-Proxmu, nħobb il-Knisja, nħobb il-mexxejja tiegħi ta' spiss kull ġimgħa nitlob għalihom. Imma qed jiżbaljaw. Meta għandek daw l-istess politikanti li l-ewwel ibusu s-salib u mbagħad jgħaddu liġijiet li inti tista' tidej balla mu problema xejn, tista' tirradikola s-salib pubblikament mu problema xejn, imma ma tistax tgħid kontra l-Prim Ministru,
Jiena mhux qed ngħidlek li għandna ngħidu kontra il-Prim Ministru, qed ngħidlek li inti m'għandek toffendi b'mod apposta lil ħadd. Toffendi apposta. Imma aħna meta daħlu il-liġi ta' xejdula il-vilification law, meta daħlu l-liġi ta' għal min għamlu għadik, għal min qed jagħmel ħażen, mhux għalija. Għax jiena m'għandi bżonn liġi għandi l-biżadalla, m'inx ħanoqgħod ngħar il-ħadd għal xejn. Għal nistalla, dik il-liġi ma kellna bżonna, għax ġa għandna l-liġi talla li hija fuq il-liġi tal-pajjiż. Sewwa? Imma għal nies li inti li jridu jużaw liġi bħal dik biex jirridikolaw nies talla, biex jirridikolaw il-fidi fi Kristu, li għandek nies li anka jilbsulek ta' Ġesu Kristu fil-karnival biex joffendu lil-fidili. Sewwa u jidaw jużaw il-klim ta' Ġesu biex iwaqqgħu ħaċċajt. Jużaw klim bħal Hallelujah, praise the Lord biex iwaqqgħu ħaċċajt. Sewwa, dak inti qed tidaj, ftakar li min jidaj b'isem Alla ma jaħlisix jgħid il-mulej. Ħallel Jahweh tfisser ikun infeħħar l-isem tal-Alla. U min jidaj b'isem tal-Alla l-Bibja tgħidlek hemm saħta marbuta miegħu. Esodu kapitlu 20 minn vers 5. La semmix l-isem tal-Alla fil-bata, għax kull min isemmi l-isem tal-bata, l-isem tal-Alla fil-bata, ma jeħlisix jgħid il-mulej. Issa tista' tindem. Imma wis probably peress li ħafna minnhom daw qalbhom mhux għall-mulej, mhux ħajndmu, ħajkomplu jagħmlu iktar. Mela kompli ħaffer il-ħofra tiegħek, tħabbix jasek. Mur fi ktieb Apokalissi 6. Il-bieraħ ġie lonċjat il-Partit Kristjan Abba. Għal dawk li intom tidux taraw wiċċ Alla, tivvotawx partiti u politikanti li qed jiddiskutu l-abbor. Le, inti Ġesu kieku jiddiskuti l-abbor. Le. Meta inti għandek politikanti li lesti jagħmluha ta' Ġuda jerġgħu jittradixxu lil Kristu kontinwament u jagħmluha pubblikament. Jekk inti baqalek xi tip ta' fiduċja lejn xi politikant, għadek in La La Land. Il-grupp Abba, il-politikant Abba, għandi fiduċja fih, mhux għax huwa politikant, għax huma n-nies kollha tal-Alla. Huma nies midluka minn Alla u n-nies ta' Kristu li għandhom il-biża' tal-Alla. Għax li kieku għandhom li Abba, ma mhumiex tal-Alla, ngħidukom tivvotawlhom x'anqas. Simple as that. Mhux l-isem li jagħmlek Kristjan. Inti tagħmel l-isem tal-Alla denju biex issemmih. Amen. Meta inti għandek nies fil-politika, fi Brussell, jikluha minn fuq rasek u jiġu ineħħu iridu u jivvotaw għal reproductive rights tan-nisa li tfisser abortion u meta jsemmu l-kelma fetus tfisser baby. Ok? Il-fetu, kelma fetu, kulħadd jgħidha warajha. Fetus tfisser baby, ta'. All right? M'hemm bżonn tagħmel xi 7 snin seminarju biex titgħallem għadi. All right? Meta inti għandek dawn l-istess nies li għandna hemm tajjeb ta' minti għandek sistemi li huma kontra Kristu. Kont waħda meta ftit xurilu, kont mort quddiem Ministru tal-Equality u jien rrid inkellem il-raġel partikolari imma żattat fin-nofs mara li l-mulej mbagħad niżżaħħa. U jiena bdejt għax kienet kiesħa. U għada kiesħa infatti. U meta jiena bdejt nindirizzhom bħal aħwa u ħuti, speċjalment lilu kont nafu għax ġiet intqajna fuq it-televiżjoni, fuq l-ismesh eżatt biex kun eżatt. U konna nitkellmu bħala ħbieb.
Meta laqani jisu ħabib. Imma għaxina bdejt nidilhom brother jew Aziz jew għart li tgħidlix Aziz, li tgħidli onorevoli. Ma nistax u qatt ma ħanejdlek onorevoli, għax biex ngħidlek onorevoli inti tkun onorabbli u inti m'intix onorabbli. Right? Meta inti għandek politikanti fil-gvern li jibżaw jitkellmu, tafu li jitkellmu, jibżaw jitkellmu. Jħobbu l-partit, ma jħobbux biżżejjed il-Ġesu li lesti jitkellmu l-verità għax ma jimpurtax joffendu lil Alla, ma basta ma joffendux il-kap. Sewwa, meta daw l-istess nies lili one-on-one, mhux smajt ħadd ieħor jgħid lili one-on-one. Jgħiduli il-partit tagħna ġie hijacked mill-liberalizmu pervers. Ma jistgħux jitkellmu. Mela jiena dak tal-persuna napprezza li jgħid li ma nistax nafdak, issa żgur. Għax jien hekk intik il-vot mela inti xorta il-ħażin ħadd tagħmel għax inti m'għandekx il-biża' Alla. Meta inti tara fuq il-gazzetti din il-ġimgħa stess, fuq is-social media, illum kien hemm artist jgħidulu TikToker, issa nagħtitlu ieħor TikToker. Mela issa għandna professjoni oħra tittamel 5 snin università biex tilħaq TikToker. Imma msomma. U qal nibża niftaħ il-Facebook illum sirt, qal għax kull meta niftaħ il-Facebook miet dak. Overdose dak, suicide dak, u għad kemm qed jitkellem sew għax hija l-verità. Suicide law, suicide law. Taf kemm żiedu s-suicide f'pajjiżna? Brata tal-biża'. Kombinazzjoni. Le għax jekk tinten ir-ras, jinten il-komplement tal-ġisem. Għax jekk kull ras huwa hijack tiġà mid-demonju, mela issa m'hemmx iktar protezzjoni għal kumplament tal-ġisem. Jekk inti għandek fil-poter nies li b'emilhom u bikliemhom u b'dak li qed jilleġislaw jew iridu jiġislaw, qed iġibu x-xitan jirrenja fuq pajjiżna, mela l-kumplament ta' pajjiżna ħajjiġi taħt dak l-istess spiritu. Are you getting it? Are you getting it? Qed jiġi taħt l-istess spiritu. U li moda l-ispirtu? Huwa l-ispirtu tal-mewt. Din il-ġimgħa, l-ispirtu tiegħi il-mulej, għamel li bl-aktar mod ċar li f'Malta u għalhekk ktib tal-lum. F'Malta, Malta bħalissa qed tiġi attakkata minn spirtu ta' mewt. Ma m'intix ħadet ċassa, għax inti għandek nies f'influenza, postijiet influenti, li dak li qed jattiraw demonji ta' mewt. Kombinazzjoni. Meta għandek nies iridu l-eutanazja, li flok mara u raġel ħalluha tgħix u il-ħajja joħodha bis-salla, le noqtluhom. Taf kemm hawn nies li jiena naf li kienu ħajmutu u għexu. Derek, il-mami tiegħu għadha kif igradwat. Il-mulej irid joħodha ħafna iktar ilu, imma bil-fidi tiegħu u bit-talb tiegħu u t-talb li aħna tlabna, ma marritx meta rid id-demonju, marret meta kienet lesta mdawra ma' wlieda kif xtaqet tmur. Meta int għandek nies minflok jitkellmu kif ħajsaħħu l-familja Maltija, imma kif li żgħażagħ intuhom id-drogi f'idejhom, hawnhekk għandna nies li jiġu u jkunu qed jagħmlu programmi. Nies u fl-esperjenza tiegħi onestament naf li min jaħseb li huwa bravu ħajtħaq u jiżżufjatta b'dak li ħanejtin. Ma importax għax biss probabbli għandek id-demonju anyway. Sewwa, imma kull min imiss id-droga ikollu bżonn il-ħelsien aħwa. Ħelsien mhux xi talba ta' xi naqażejt fuq moħħok. Deliverance, eżorċiżmu. Għax bid-droga jidħlu d-demonji fin.
U daw, jina mux rajt xi storja, daw rajtom bajnija. Kontinuament, kważi ngħidilkom too often. Too often. Thank God that I see them too often means people are being set free. Hallelujah. Imma li qed ngħidilkom hija li din hija realtà li kieku aħna għandna nies li jħobbu lil Alla jmexxu pajjiżna, kieku jumiljaw ruħhom u xi ħmar bħal jgħidulu isma' passer smajna dak-kliem tiegħek. Aħna li qed nagħmlu mhux qed jirnexxi, ħa nagħmlu dak li tgħidilni għal se jkun. Jekk ma jirnexxix, inkun bħalek. Nkunu equal. Ma jirnexxi. Għax Alla wedna. Meta aħna nduru leh, il-mulej jirrilisja fuqna spiritu ta' ħajja għax fuq pajjiżna ġi jaħkem spiritu ta' mewt. Għaliex regolari qed nisimgħu fil-ħabs, nies jitalqu. Suicidju qed isir the common trend. Għaliex xi ħadd ġuvni li kien ħajaqbes minn fuq is-sur tal-belt, Maltin jgħidulu jaqbes ħanarak tinstabad. U tinfaqa. Dan huwa l-ispirtu li qed jaħkem pajjiżna, mhux li ta' u laqqas il-poplu vera talla. Imma lil pajjiżna. Għaliex accidents tal-karozzi qed jiżdiedu waqt li l-kameras xort qed jiżdiedu. Il-speed cameras mhumiex il-risoluzzjoni. Bħalma ma jekk inti trid twaqqaf in-nies mill-problema ta' droga, mhux għaddihom id-droga f'idejhom. Għaliex għax għandna nies fil-politika li moħħhom fil-vera sens tal-kelma ġie hijacked minn Luċifru. Għalhekk qed isiru dawn l-affarijiet. Meta inti għandek nies pajjiżna li inti daw x'qed jagħmlu qed jistiednu kultura ta' mewt kontinwament. Kemm il-Knisja għandha bżonn tqum fuq tagħha u tagħmel ir-rwol tagħha bil-tip ta' mentalità tal-bambin u l-mentalità ħammur neħlisa, all you're doing is you're dancing with the devil. That's all. Jekk ma temnunix, Satan himself will speak. Kif? Morru għaraw dik l-intervista lussu li dak is-satanist għamel fuq il-programm ta' l-erba' f'ofs il-ġimgħa meta intervista l-satanist u meta qallu jiena ġieli mmur il-Knisja u meta mmur il-Knisja ħafna minn nies li nara hemmhekk huma bħali huma tad-demonju ġorta u ma nħoss xejn. Imma għaliex aħna hawnhekk naraw nagħtu glorja biss lil Alla. Nies jinħelsu. Għax fejn Kristu jirrenja, fejn Ġessu jirrenja, l-ebda demonju ma jista' jirrenja, l-ebda dlam ma jista' jitrenja. U kull vizzju ieħor, meta inti għaliex aħna f'pajjiżna, meta inti għandek problemi ta' xi ħadd li għandu l-azzard, il-problema tal-lob tal-azzard, mhux tmur tiftaħlu il-ħanut tal-azzard ma' ġembu. Fil-kantuniera ta' nofs ir-raħal. Għasensa saħwa. Taħt fil-biża tal-mulej u taħt l-lid seta' Alla, dan huwa kliem Alla l-pajjiżna. Mhux għalikom biss. Dan huwa messaġġ profetiku ta' twissija ta' wake-up call. The church needs to pray and needs to fast and intercede for this nation. U Kristjani tħallux ix-xetan nibellalkom il-valenu tiegħu għax inti ħadd il-COVID tibda taraf minn ħadd waħħal għax ħadd ta' minna jew minnu. Jekk xi ħadd taf li għandu l-COVID, jitlob għalih ħajfiq malajr. Jekk inti blajt il-COVID, ipproteġi l-dak ta' madwarek biex ma tmurx f'ġemat sewwa meta inti taf li għadek kontaġġjuż, sewwa tkunx egoist, tkunx selfish, sewwa
Imma laqqas aħna ma ħanimxu fil-biża' għax hawn fid-dinja l-COVID. Amen, halleluja. Apokalissi 6. Sorry, tielet darba jagħtini l-kom di. Fuq 3 toqgħod il-borma. Ħa naqralkom vers dan huwa passaġġ fejn hemm miktub il-kastigi fuq id-dinja. Anzi ħa nibda minn vers 1. Ħalli taraw jekkux issa jiena ma nħobbx meta jiġu għal profeziji tal-Bibja ma nħobbx inkun assolut jekk ma tkunx bl-aktar mod assolut ċara. Imma ngħid spekulazzjoni. Vers 1 isma'w. Imbagħad il-ħaruf fetaħ l-ewwel wieħed mis-7 siġilli. U jien ħarist u smajt wieħed mill-4 ħajjin jgħid leħen tarada tfaqqarada. By the way, ħaġa interessanti wkoll li xejn ma' kombinazzjoni Atti 2 kapitlu 2 ta' Atti vers 17-18 jgħidlek l-Ispirtu tal-Mulej fl-aħħar ta' żminijiet jiġi msawwa fuq kull bniedem, fuq l-umanità kollha, mhux Kristjani biss, fuq kulħadd. Imma jgħidlek ukoll li boss żgħażagħ u xjuħ ikollhom ħolm u viżjonijiet. Jekk inti tgħidilha kombinazzjoni din, daw l-aħħar 3-4 xhur nies li ikollhom viżjonijiet jew nkella ħolm profetiku, il-ħolm taf x'kien jinkonsisti fih? Mewt, til, zombies fil-ħolm. Zombi x'inhu? Ħaj, fl-istess ħin mejjed. Kelli ħafna nies jgħiduli, kelli ħolma ħafna jgħidu li passer, kelli dil-ħolma interpreta jieli. U jiena u l-mara ġieli interpretaw il-ħolm. L-ewwel għall-interpretazzjoni tal-ħolm, l-ewwel saqsi lill-mulej biex interpreta lek il-ħolm, all right? U ovvjament l-interpretazzjoni jrid taqbel mal-Bibja ma jistax tmur kontra l-Skrittura. Imma itlob l-Ispirtu Santu biex jagħtik interpretazzjoni tal-ħolm. Imma kombinazzjoni li ħafna kellhom ħolm ta' zombies, kombinazzjoni li ħafna kellhom ħolm ta' mewt. Għax dak huwa l-Ispirtu li bħalissa qed jipprova joppressa l-pajjiżna. Vers 8. Il-Parlament mimli. Mhux jien naħseb, mhux. Bla dubju għax il-Parlament fehmek qed jiġu moddija liġijiet ta' mewt. Liġijiet ta' mewt oħra, qabel ma naqra kompli naqra Apokalissi 6, hija ta' mewt taqtil tal-identità ta' tfal. Il-qtil tal-innoċenza, tal-identità tal-innoċenza, boy jista' jgħid li huwa girl jista' jgħid li huwa boy, u ħalli t-taħwit u l-perverżjoni tirrenja. U jiena jekk inti tidher mara minix ħanejdlek mister. U jekk dik toffendik, mela deal with it bħalma inti toffendi lili. And I have to deal with it. Mela inti taħseb għax inti biss tiġi offendut. Anka jiena inti tagħmel ħafna fajt li offenduni, imma jkolli noqgħod bihom. Sakemm Alla ma jiġbax jagħmel dan. Mela jekk inti qed tuħu għalik, le, ma ħanejt l-ebda mara mister u ma ngħid l-ebda raġel missis. Għax għadni minix imtektek u minix miġnun u jekk jiena inti der mara warra mara ħanejdlek. U minix ħanattira spiritu ta' gideb u ta' min li huwa imtektek, spiritu tal-imtektin dak. Oraj, issa, jiena bħajtek għamel trid. Titmur ma' mara marġil ma' l-irġilu n-nisa u bil-klip tista' tmur mar-razza u radika kollha. Amen, għandek id-dritt, tħabbix rasek mhux ħawaqfek jien. Għamel trid, just poġġiex qudiemi. Insi, bħajtek għamel trid. U jekk jisekun daw l-affarijiet għamilhom fil-privatezza ta' ħajtek. Ħalli inti ma jkun hemm nies li tirrithom u toffendihom, għax hawn il-grazzja talla apparti Malta li m'għandniex kollox tajjeb, imma nirringrazzja Alla għataw nies li għandhom ċert valuri u daw l-affarijiet joffendu lil ħafna nies. Sewwa, u toqgħodx toħodha bi kbira jekk tiġi għax qed titoffendihom,
bħalma inti joffenduk ċertu affarijiet, forsi jiena noffendik lilek. X'nista' ngħidlek? Deal with it, live with it. Però nista' ngħidlek, għax inħobbok u rrid ngħidlek il-verità. Però jekk taraw iċ-ċalla ma tistax tagħmel dawn l-affarijiet. Ringrazzja Alla ġed il-komunità. Rajna fuq 25 persuna jiġejjin jew minn ħajja omosessuali, jew lesbian, jew transsessuali u transvestiti li sabu l-Kristu. Mhux saru straight, jew bent, jew in the middle, saru ta' Ġesu. Ok. Imma ovvjament nifhem li f'pajjiż demokratiku kulħadd jagħmel li jrid. Imma ma tistax il-libertà tiegħek toħnoq il-libertà tiegħi. Ok? Għax inkella dik mhix ġustizzja u laqqas ikkwalità. Dik imbagħad tiġi dominanza li ħafna mhux ħajjittolleraw għażu. U għandhom 1100 miljon raġun. Alleluja. So, vers 2. U jien ħarist wara ġiżiem l-abjad u dak li kien riekeb fuq kellu qaws u ngħatatlu kuruna u ħareġu rebbieħ biex ikompli jirbaħ. Dan mhux Ġesu. Ġesu ma kellux bżonn l-awtorità tal-bniedem biex jiġi mogħtija lilu. Ġesu huwa re. He has what we call intrinsic authority, not delegated authority, għax huwa Alla. Amen. Ma x-xitan ġiet mogħtija lilu. Dan huwa l-ewwel żiemel tal-Apokalissi. Taf x'inhu dak il-żiemel? Deception. It appears white, but it will deceive the majority and many, many people. Sewwa. Amen. U kuruna u awtorità. Awtorità imma mhux awtorità ġenwina, x'inti ħdej l-awtorità tal-Alla, kull awtorità hija falsa. Sewwa. Vers 3. U wara li fetaħ it-tieni siġil smajt it-tieni wieħed mill-ħlejjaq ħajjin jgħid. Ejja u ħareġ żiemel ieħor tal-lewn aħmar nar. U lil dak li kien riekeb fuq ngħatatlu s-seta li jeqret il-paċi minn fuq wiċċ l-art. Ħalli bekk il-bnedmin jinqatlu bejnietom u għalhekk ingħatatlu xabla kbira. Aħwa, paċi minn fuq l-art. Mass protests imdemmija l-Amerika, China, l-Awstralja. Fejn l-paċi fid-dinja? Rotterdam, Amsterdam, li mu dak il-pajjiż li Kanada, Vienna. Fejn l-paċi fid-dinja? Polanja, jista' jkun. Iddeċidi jint, bejnek u bejn mulej, jista' jkun. Jittieħed il-paċi mid-dinja. Jekk inti twarrab il-prinċep tal-paċi, titwarrab u toħroġ kulanko paċi. Vers 3. Wara l-ħaruf fetaħ it-tielet siġil. Smajt it-tielet, sa daw kollha jsiru wara ġeġejn. U smajt it-tielet wieħed mill-ħlejjaq ħajjin jgħid, ejja u jien ħarist u wara ġiżimel iswed. U r-rikkib tiegħu kellu miżien fidu. Imbagħad f'nofs ta' erba' ħlejjaq ħajjin smajt bħalleħen jgħid, sieħ qamħ biegħu dinar. 3 sjan xajr dinar ukoll. Ma żejt u l-imbit la tmissomx. Qed jiġri dan? Qed jiġri dawn l-affarijiet fid-dinja? 7. Vers 7. Meta l-ħaruf fetaħ ir-raba' siġġiel, smajt leħen raba' sa ir-raba' ħliqa ħajja tgħid. Ejja u ħarist. U wara ġie żiemel tal-lewn aħdar jagħti fl-isfar u r-rikkieb tiegħu kien jismu mewt. U x'kombinazzjoni jekk teżisti fil-kombinazzjoni, jekk temmen fil-kombinazzjoni? Il-ġimgħa u l-ġimgħa l-oħrajn nitkellem fuq xiex? Il-post il-mejtin. Il-mewt.
Dak il-żiema li ġi rilaxxat jismu mewt. U xħajġi fuq id-dinja u post il-mejtin mixi warajh. U li l-om inatat s-seta fuq waħda mill-4 taqsimiet tad-dinja biex joqtlu n-nies bix-xabla, bil-ġuħ, bil-pesta u bil-bejjem selvaġġi tal-art. Jiena nixtieq ngħid il-Prim Ministru u naf li ħajirridikolawni. Enjoy it. We have the answer for what you're looking for. Ma wix probably mintix ħassaqsina li għam. Anyway. So we love you and we will pray for you anyway. Smajta ġab? Xabla? Tili ġiviri? Ġuħ? Għal kull wieħed li jikol fid-dinja bħassa, 3 huma bil-ġuħ. Fid-dinja. Kull darba li tikol plattika li l-lum inti, għid bħalissa 3 timutu bil-ġuħ. Kombinazzjoni 1/4 tad-dinja. Bil-pesta, il-Covid ċini. U l-bejjem salvaġġi tal-art. Bejjem salvaġġi tal-art. Imutu bil-bejjem salvaġġi tal-art. Jina t-nejdilkom spekulazzjoni. Kontu tafu li bowla, tafu biex infirxet blikel tal-bejjem tal-art. Jew Ebola. Il-Covid min jgħid li infirxet blikel ta' bejjem tal-art. U xinu ma dal bejjem? Srib, ġriden, frifet il-lejl. Jekk qed inqabdek il-ġuħ, sa dal-waqt mortikon. By the way, fil-ktib ta' Iżajija u fil-ktib ta' Levitiku, għal-kemm aħna l-lum maħniex taħt dawk il-liġijiet fit-testament ta' Kristu, pero min jikol il-ġriden, Alla jsejju this is an abomination. Did you know that? Issa, għal darba oħra, mux ħadħol fija xinkalla nispiċċa murona tangent u marriġ nameli. Imma kombinazzjoni dan ir-raba zimel huwa l-ispirtu ta' mewt. Issa jena biex inkom tkunu tafu. It was first given to me in the spirit and then I found it confirmed in the Bible. L-ewwel ġiet mogħtija lili fl-ispiritu mbagħad ġiet u konfermata fl-Iskrittura. Apokalissi. Qed tifhmu għaliex il-Knisja ma tistax tagħmel kompromessi? Ma tistax tkun bħad-dinja int? Ma tistax tgħix bil-mentalità ħammur neħlis aktar? Amen? Kif ukoll il-mewt tagħmel Ġesu x'jgħid, ix-xitan jiġi biex jisraq, joqtol u jkisser. Ma Ġesu ġej biex jkollok il-ħajja u l-ħajja bil-kotra, Ġvanni 10. Amen? Issa simgħuni sewwa aħwa. Din hija twissija li jiena nħossa li ġejja minn Alla għall poplu tal-Alla. Deħlin fi żmien fejn l-awtoritajiet li huma parti mill-bima ħajutilizzaw in-naività tal-Kristjani biex joqtlu lill-Kristjani stess. Jiġifieri inti tkun bħalma tgħid bl-Iskrittura wise as a serpent and harmless as a dove. Kif jgħidha bil-Malti? Aqli bħal serp u kif jgħidha? U safi bħal ħamima. Ħanorikom morru fil-ktib ta' Ġoswe. Ġoswe. 2. Joshua. 2. Min vers 1.
Josue bin-Nun bad bil-moħbi minn Sittim żewġ irġiel jitkixfu l-art u qalilhom. Morru u waraw l-art u l-Ġeriko u telqu u daħlu f'dar ta' mara Zinja jisimha Rahab u raqdu hemm. Immaġinaw kieku taraw li pereżempju u jien naf u lil Mario De Bono u tarawni testa ferrata d-dieħlin waħda minn dik id-dar. Il-telefon tiegħi min jaf min qasi qafi ġempel. L-ewwel gazzetti min jaf x'jagħmel kieku dawk ta' l-istazzjonijiet. U għax duda tgħix kemm għamlu ħerba bija. Wara li xabaw juru ħmiġ fuq il-televiżjoni, imma jiena napprezza l-attenzjoni. Le kollu reklam dak. U żgur qed jarawni. U laqqas jitilfu programm. Alleluja. Issek joġobkom għalmenu għamlu like and subscribe. Isimaw għadi. Mela daw żewġ nies Alla marru għand dar ta' prostituta. U raqdu hemm. U għarfu lis-sultan ta' Ġeriko u qalulu. Ara, da tgħidulhom Ġosue. Dal-lejl daħlu hawn xi rġiel, jiġifieri daw in-nies kien hemm xi nies hemmhekk li rawhom diqlin għand din il-mara. U marru jgħidulu s-sultan, jgħidulu għandek żewġ spiji li ġew mill-poplu Alla, mill-poplu ta' Iżrael, ġew jispijaw l-artna. Ara dal-lejl daħlu hemm xi rġiel minnu li Iżrael biex jitkixfu l-art. U s-sultan ta' Ġeriko bad jgħid lil Rahab, oħroġ il-barra lill-irġiel li ġew għandek f'darek għax dawk ġew biex jitkixfu l-art ta' kollha. U l-mara li kienet ħadet iż-żewġ irġiel u ħbietom wieġbet. Iva, ġew għandi irġiel u ma kontx naf imnejn ġew. Vera ma kienx taf? Vera ma kienx taf? Jekk taqraw il-komplement tal-istorja qalula minn fejn u qalula l-iskop għaliex u qalula x'ħajseħ. U x'ħajsir. Imma meta wasal biex jidlam u jingħalaq il-bib l-irġiel ħarġu. Bla ma jien naf fejn marru. Di qalet il-verità. L-idea ta' min kienet? Tal-mulej. Kulħadd jgħid Spiritu Santu, tieni l-erf. Tieni l-erf. Kellimni mulej. Għax id-demonju ħajjuża n-naività ta' ħafna Kristjani biex jidawwarhom kontra xulxin. Biex jitradixxu lil xulxin. U jibda jgħidlek x'isimhom, fejn kont, ma' min kont. U inti għax ma tistax tikdeb minn għalik. Mela kien hemm intom tafu l-istorja ta' kemm ġew maqtula Lutu? Tafu l-istorja ta' Schindler's List? Hemm film waraħ powerful. U hemm ħafna bħalu mhux biss u Carrie Ten Boom x'jisimha dik? X'kien isimha? X'jisimha? Erġa'? Corrie Ten Boom. Corrie Ten Boom ħabiet ħafna Lut fi żmien Hitler li qed nerġgħu ngħixu fih. Il-pjattaforma eżattament bħal ta' żmien Hitler. Huwa Hitler li tom il-marka biex jgħinhom jipproteġġihom. Kemm kien qalbu tajba hu. Ma Corrie Ten Boom salvat ħafna Lut. Għax meta qalula fejnhom dawk il-Lut? Ma nafx. Id-din f'darek? Le. U kien hemm mijiet f'dara.
dik gidbet. Dik gidbet. U d-dimalla. U d-dimalla għamlet is-sew. Għamlet it-tajjeb, għamlet is-sew. Din il-prostituta, professional prostitute, ħelset il-ħajjiet ta' żewġ spiji li ġew minn Alla u ma qalitx il-verità lil min? Lill-awtorità biex jispiċċa jmur kontra tagħhom u joqtluhom. Mela l-erf tal-mulejja allimna li fejn inti titteħles il-ħajja, fejn inti titteħles poplu, inti ma tikkooperax ma dik l-awtorità. Biex inti ma tħallix id-demonju iġelek tħossok ħażin għax ma nistax nikdeb. Le, fejn inti tipproteġġi ħajja, inti tibża minn Alla l-ewwel, speċjalment meta inti għandek awtoritajiet li huma diġà parti mis-sistema tal-Antikrist. Meta inti fl-Atti tal-Apostli, kapitlu 9, minn vers 23 sa 25, Pawlu semaw li kien fil-belt, insejt fil-ma belt kien, ħanoraw malaj. Atti 9, morru hemm, Acts 9. Atti 9. Are you okay, boys and girls? Amen. Keep it going, so I will. 23. F'Damasku. Pawlu mar f'Damasku. Wara li għadda ħafna żmien, il-Lut ftemu li joqtlu lil Sawlu. Imma hu sar jaf bil-ħsieb tagħhom huma kienu jassu lejl u nar mal-bibien tal-belt biex joqtluh. Imma darba bil-lejl id-dixxipli tiegħu qabdu u niżluh ġo qoffa mas-sur tal-belt. Id-dixxipli kooperaw mal-awtorità hemm? Fejn tiġi biex teħles ħajja, tipproteġġi ħajja, morru fik tal-Atti kapitlu 5. Intom qed tifhmux l-Ispirtu tal-Alla jitkellem bħalissa? Jekk ma tifhmux imbagħad intikom l-interpretazzjoni. Atti 5. Please immemorizzawa din l-iskrittura għax jekk inti tidun vera talla u titissalva din l-iskrittura tittejxa bil-fors. X'inkella ma salvax. Vers 29. Mela, ħanibda naqra minn vers 27. Daħluhom u resquhom quddiem is-Sinedriju u l-qassis il-kbir qallhom aħna qednilkom fuq li qednilkom biex ma tagħmlux fuq dan, biex ma talmux fuq dan l-isem. Jiġifieri ifqu semmu l-isem ta' Ġesu. U wara issa mlejtu l-Ġerusalem, mela ma bdewhomx. L-apostli bdew l-awtoritajiet? Le. Ma passer, inti ma tallimniex li aħna rridu nobdu l-awtorità. Sakemm ma tmurx kontra l-affarijiet ta' Alla. Smajta sew? Sakemm ma tmurx kontra l-prinċipji ta' Alla hemmhekk tobdi l-ebda awtorità. Aħna qednilkom fuq li qednilkom biex ma tagħmlux fuq dan l-isem u waraw issa mlejtu l-Ġerusalem bit-talim tagħkom. U tridu titfu fuqna il-ħtija tad-demm ta' dan il-bniedem. Iżda Pietru, flimkien mal-apostli, wieġeb u qal, jeħtieġ nobdu l-aktar lill-Alla milli mill-bnedmin. Jeħtieġ, isma', jekk inti tara wiċċala titobdi l-Alla ta'. Ma tistax ġifieri tagħmel kompromessi. U ħan nispiċċa b'di, Galatin 1. Galatin 1. U ħan nitolbu. Praise and worship team, would you please come? 1.
Paolo qed jitkellem, moħħkom hawn isimgħuha. Forsi jien qiegħed infittex li nkun jiġibuni l-bnedmi, jew qed infittex li jkun iġibni Alla. Qiegħed jiena nfittex li noġob lill-bnedmin? Li kont għadni nfittex li noġob lill-bnedmin, ma kontx inkun għaddej ta' Kristu. Ma tistax toġob lill-Alla u lid-demonju. Ma ara, f'ċertu affarijiet ma tistax taqdi lill-Kristu u tobdi lill-awtorità. Il-bniedem, li ġej mill-bniedem, speċjalment xi bniedem li jkun taħt l-influenza tad-demonju. Alright, issa, it-taxxa titħallasa, il-vat titħallasa, titissuq skont l-speed, tittamel kollu dak li ċittadin tajjeb jagħmel. Hemmhekk trid l-awtorità tittobdija kollha. Ma fejn l-awtorità? Qed ipoġġilek il-fidi tiegħek. Fejn l-awtorità qed ipoġġilek il-fidi tiegħek f'konflitt iqaf milli jkollok iktar konflitt. Taf x'għandek tagħmel? Obdi lill-Alla. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Acts chapter 5 verse 19. Yes. 4:19 actually. 4:19 tight. Hallelujah. Eżatt, amen. Tajba din, l-simili infatti. Hawnhekk jgħid u Pietru Ġwanni weġibhom. Għaldulna intom, jekkux sewwa quddiem Alla li aħna nisimgħu aktar minnkom milli minn Alla. Għax aħna ma nistgħux ma nitkellmux dak li rajna u dak li smajna. U aħna l-Kristjani vera ġenwini tal-Alla ħankomplu nitkellmu l-verità. Ħankomplu ngħidu dak li jgħid Alla, mhux dak li jgħid Brussell. Amen. U jekk inti temmen fl-kwalità, mela jiena u inti indaqs. Serħilu li quddiem Alla maħniex indaqs. Imma għalmenu f'pajjiż demokratiku indaqs. All right? Hallelujah. Ejja nitolbu aħu. Ejja nitolbu. Baxxi rasek. Amen, amen. Fimtuħ aħwa x'qed jitkellem il-mulejn, x'qed jgħid il-mulejn bħalissa? Biex intkom ma jitulizzawx, ma jużawx l-innoċenza tagħkom u jużawha kontra tagħkom stess. Amen, aħwa? Jekk inti qed tara dan il-messaġġ bħalissa u forsi kellek ħafna tomot, bżonn tomot ħafna, mur aqra dawk l-Iskritturi. Itlob Ispiritu Santu. Tibbaża fuq l-ebda bniedem la fuqi u l-ebda bniedem ieħor. Ibbaża biss fuq Ġesu. U għabdi lil Ġesu. Għax inti quddiemu ħatider. U ħajkun l-imħallef l-aħħar. Sewwa, mekk inti llum tgħidli pastor jiena nixtieq nagħti ħajti lil Kristu. Jekk hawn xi ħadd minnkom illum tgħidli pastor nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu. Illum din hija l-opportunità tiegħek, please ifqu tkellmu, ifqu. Jekk hawn xi ħadd illejla tgħidli pastor min iżgur jekk kien issalvat. Min iżgur jekk jiena jekk nimut illum, min iżgur li jiena ħammur il-ġenna. Min iżgur, ma l-Bibja tgħidlek li inti tista' tkun żgur, tista' tkun taf li għandek il-ħajja ta' dejjem. Tista' tkun taf żgur li inti maħfur minn dnubietek. Ismek miktub fi ktieb tal-ħajja. U Alla jsejjaħlek ibni jew binti. Ma Ġesu jgħidlek jekk bniedem ma jitwilidx minn ġdid, ma jista' qatt jara s-saltna ta' smawiet. Mela trid tkun imwieled minn ġdid, that's it. M'hemmx wej oħra. M'hemmx wej oħra. Jekk dal-persuna janti, jekk hawnhekk illum xi ħadd jgħidli pastor jien nixtieq nagħti ħajti lil Ġesu llum, irrim nixtieq nagħmel dedikazzjoni ta' ħajti lil Ġesu Kristu minn qalbi biex hu jkun is-Sit Salvatur tiegħi, dubiet jkunu maħfura u jien inkun naf li jiena salvat. Mhux bis-saħħa tiegħi, ma bil-grazzja tiegħu. Jekk hawn xi ħadd illum dan inti, oli dik, hawn xi ħadd jixtieq jagħti ħajtek lil Kristu stess. Oli dik. Amen. Praise God. Amen. You want to be sure too. Amen. Anybody else you want to be sure? Xi ħadd ieħor tkun żgur ċerta. Oli dik minn iktar. Daw kolla li għalet idejkom, jew supposta idejkom, kulħadd issa jbaxxi idejjek mhux saqajja, kollha saqajk baxxi saqajk ukoll.
U kulħadd jgħid it-talba warajja sa stess. Ejda minn qalbek. Ejda minn qalbek. Tagħmel l-ebda talba l-papagal, ejda minn qalbek. Ejda talba minn qalbek warajja sa stess. Illum issa qadis, grazzi tal-kelma tiegħek. Spiritu Santu, grazzi li inti kellimtni llum u fimt x'qed tipprova tgħid lill-poplu tiegħek. Mulej għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi. Ejda minn fommok, ejda minn qalbek, ejdu mulej għandi bżonnok fil-ħajja tiegħi. Ejja f'qalbi mulej. Kun int l-unika sit, l-unika re li jgverna f'ħajti. Ġessu, aħfil id-nubieti, aħsilni bid-dem qaddis tiegħek u imlini l-lum l-Ispiritu Santu. Ġessu, nindem minn nubieti jissa stess. Fejn jien għamilt kompromessi, nitolbok maħfra, aħfilli mulej. Imlini bil-qawwa tiegħek. Għatini qalb ġenwinament għalik mulej. Niċħad l-demonju, niċħad l-spiritu ta' erq, u nitolbok kisser mi fuq ħajti. Kull spiritu ta' mewt, fissem Ġesu Kristu. Għatini mulej, id-discerniment. Għatini l-għajnuna tijak mulej, biex ma naqax għanna zbiet ta' demonju. Spiritu Santu, meċxini jent, Ġesu, aqbad li dejja, aqbad li qalbi mulej, u la tħallini qatt nidbijat minnek. Jina tijak Ġesu, jina tijak missir, inti l-mulej tijaj, inti s-sit tijaj. Ringrazzjak li salvajtni, u permessijak il-lum d-nubieti maħfura, ismi miktub fi ktib tal-ħajja, u l-lum jina mux iktar sejjer l-infern, permess tal-grazzja tijak jina l-lum salvat, id-destinat għal-ġenna. Sakemm jien indum fuq din il-ħajja, użani għal-glorja tijak mulej. Fisem Ġesu Kristu. Amen. Halleluja. Ringrazzjaw il-mulej aħwa. Halleluja. Grazzi mulej għaddis. Grazzi mulej. Jekk inti jeddik it-talba l-lum, jekk da kolla li intom għettu t-talba minn qalbek, skont Ġwanni 3:3 u sa 7 inti mwiled minn ġdid. Ismek il-lum ġi miktub fi ktib tal-ħajja. Dnubietek maħfura kolla kemmu mal-gbar, iż-żar u l-medium u l-aktar larġ. Kolla maħfura. Halleluja. U l-lum inti tissejjaħ bint u iben għal l-ħaj. Issa kompli gbar billi taqra l-Bibja. Kull jum, kull ma tisma, isimgħu nisew, kull ma tisma, qarblu mill-Bibja. Aqra l-Bibja kull jum. Tkellem għal-mulej faħru ringrazzjah. U it-tlieta, kompli għajja xirek River of Love. Kompli għajja għonek, kull nar ta' 4 u nar ta' 7 ta' fil-axija. U l-ħad fil-ħodu fl-10, fejħat ikber, fejħat issaxħax, fejħat ikol ikla laħam sew. Fejn inti mux ħatiġi biex teħlisa, imma ħatiġi biex tinħeles. Għal-glorja tal-Messih. Halleluja. Grazie mole. Pija, ciao, God bless you. YouTube, Facebook u televizjoni, God bless you. Narawkom il-programmi mis.